Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li qara l-budget u ma sab xejn fih. Dan waqt intervista qasira fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu. Taqra għal darba darbtejn tlieta qrajtu jiena u ma ssib xejn. Il-kap nazzjonalista kompla bit-ton negattiv li kellu fid-diskors tiegħu nhar it-tnejn li għadda, meta qal li l-pajjiż għaddej minn problemi finanzjarji. Il-Ministru tal-Finanzi qed jgħidilna li huwa il-12 quarter surplus, imma r-realtajiet huma differenti. Adrian Delija reġa' qal li l-Gvern qed idaħħal it-taxxi inkiss minkejja li għal sena oħra il-budget ma jinkludi l-ebda taxxa, la diretta u lanqas indiretta. Il-koll nafu li t-taxxi kienu ġew introdotti matul is-sena. Delija juraw wkoll investimenti kapitali mħabbra fil-budget, fosthom l-ogħla allokazzjoni ta' kull żmien fit-toroq, u f'dikjarazzjoni surreali qal li fil-budget m'hemm l-ebda nefqa allokata għal proġetti kapitali. L-edukazzjoni, it-tfal, il-proġetti tal-infrastruttura u kapitali, ma ssib xejn minn dawn. U fit-tmiem ġimgħa ta' diskorsi xenofobiċi u kontra l-barranin kemm minn Delija fil-Parlament kif ukoll minn esponenti nazzjonalisti, il-kap nazzjonalista reġa' dawwar ir-rotta u issa jinsab inkwetat li l-barranin mhumiex interessati li jiġu f'pajjiżna. Meta jiġu barranin ġo pajjiżna biex jiftu negozju, dan il-pajjiż huwa l-aħħar. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li l-fatt li Adrian Delija ma qarax il-budget mhuwiex sorpriża, għax Delija lanqas id-dokument ta' qabel il-budget tal-partit tiegħu stess ma qara. Dan għaliex kieku qara id-dokument tal-partit tiegħu stess kien jevita uħud mill-ikbar żbalji li jagħmel it-tnejn u li għadu qed jippersisti bihom.